Din il-billboard u din il-post, kontroversja sħiħa, ruxmata kummenti, min favur u min kontra, min ma jara xejn ħażin u min iħoss illi qatt ma kellu jsir. Huwa riklam ta' kumpanija privata illi juri prodott tal-mestruazzjoni jew aħjar tal-period u l-post ħolqita Sue Caruana fuq il-profil personali tagħha fejn kitbet li r-reklam huwa orribli u lanqas jekk ikollha bżonn ma tixtri dan il-prodott. L-ewwel reazzjoni li kelli hija mhux maċjaq qatt imma hemm għalfejn li nkunu daqshekk explicit fuq xi ħaġa biex nagħmlu riklam għal prodott għax di hija riklam għal prodott. Verdiri biex inti tirriklama pads għalija m'hemmx għalfejn turini pad li huwa maħmuġ. Fimt? Għalhekk, ispeċi naħseb illi hemm affarijiet illi għadhom naqra jew mhux għadhom illi għandhom ikunu naqra privati, m'hemmx għalfejn noqogħdu nuru kulħadd kollox. Iżda Clayton Merċieqa, kap fid-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem, għal li waqt li rikonoxxi li l-kumpanija jaffridet toħloq xokk biex tqajjem diskussjoni u ssir aktar attraenti, dan il-billboard rid jitqis fil-kuntest usa ta' ħidma li ilha għaddejja snin sabiex tiġi eliminata l-istigma fuq il-mestruazzjoni. Anke mill-istudji ġifieri turi li Malta ma kienx l-ewwel pajjiż li għamlet xi ħaġa hekk anke pajjiżi oħra adottaw l-istess sistema li jużaw il-kulur propju tad-demm biex jirreklamaw il-mestruazzjoni u prodotti tal-mestruazzjoni. U juri biċ-ċar fir-riċerka li meta jintuża il-kulur propju tad-demm, persuna li tkun għaddejja mill-mestruazzjoni tista' tirrelata aktar aħjar dwar l-esperjenza li tkun għaddejja minnha u hemmhekk ukoll għandu effett pożittiv biex telimina l-istigma. Fakkar kif għal snin twal, ir-reklami ta' prodotti tal-mestruazzjoni kienu jużaw il-kulur blu, illi dejjem kien assoċjat ma' xi ħaġa nadifa u iġenika. Għal iżda li llum il-ġurnata dak li tesperjenza mara u allura l-mestruazzjoni għandu jiġi rifless fil-ħajja ta' kuljum. Fatt interessanti li semma għal fl-2023 id-demm intuża l-ewwel darba biex jiġu ttestjati prodotti mestruali. Qabel, il-prodotti kienu jiġu ttestjati b'likwidi oħrajn u nstab li r-rata ta' kemm tassorbi kienet ħafna inqas minn kif kien jiġi rreklamat.